Il-15 ta' Settembru 1995, din id-data meta seħ aċċident kbir ta' traffiku li kien ħasat il-ħajja ta' tliet żgħażagħ, Alex Delmar, Carlos Camilleri u Sean Mifsud. Dik li kellha tkun sempliċement ħarġa bejn tliet ħbieb spiċċat f'disgrazzja bil-karozza li kienu fiha tibqa' dieħla f'kamra f'nofs triq l-Imdina f'Ħal-Qormi. Fl-isfond li nhar it-tnejn li għadda kien it-30 anniversarju minn din it-traċedja, One News tkellem ma' Marija Delmar, Alex, fejn spikkaw l-imħabba u d-dulur li se tibqa' ġġorr għal ħajjitha kollha. Marija spjegatilna li dakinhar tad-disgrazzja għal ħabta ta' 8:30 ta' filgħaxija, Alex wasal lura d-dar mit-training tal-futbol u qalilha li kien ħireġ ma' sħabu u bħal dejjem kif inhu mistenni minn kull ġenitur, Marija wissietu biex joqgħod attent ma' min jitla' fil-karozza. Hi qaltilna li sija wara li telaq mid-dar hi kienet barra ma' binta u bdiet tisma' s-sireni tal-ambulanzi. Ftit mumenti biss wara irċivit telefonata li ma tista' qatt toħroġ minn moħħha. Hawnhekk saret taf li bina kien involut f'aċċident ikraħ u kien qiegħed l-isptar. Morna l-isptar naraw xena tal-bikkija. Żewġ ommijiet jibku mal-art, jiena qed nara fejn t-tifel għax imsiken tnejmietu mad-daqqaw tiegħi xerba sigħat wara. Marija spjegatilna l-mument li saru jafu li Alex kien miet ukoll minħabba l-ġrieħi serji li kien ġarrab. Kenna dik il-ħob li ħajjajx, nitolbu fil-kappella, u bad sejħenna il-professur li tjara li u l-raġel. U għallinna minna minn kollox. Sadattant, kien għodu bil-pajpijiet. U raġat li jimarix naraħekta, it-taħjar nħalli il-ħagġa li kien ferħan. Moment li spikkatul din l-intervista kien meta Marija qaltilna li n-numru 16 kien sinifikanti għal Alex. U twilet 16 February fin-1979, Windsor, Canada. Mbagħad fis-16 kellu l-accident. Fil-15 kellu l-accident imma ma mhix fil-15. Mit-erba' sigħat wara on the 16 u kellu 16. Marija Delmar temmet tgħidilna kif minkejja li għaddew 30 sena mid-disgrazzja, il-familja xorta żżomm il-memorja ta' Alex ħajja kemm bil-kliem kif ukoll bir-ritratti. Ma tiġi ġurnata li ma nitkellmux fuq, ovvja. Imma, kollok memorja, imma inti tiftaħ il-pictures u tibda tara waħda wara l-oħra, mbagħad għandna l-albums ta' meta kiber. Għandi miżibilju ta' tratti. Insurtajt waħda li nħobb neħu ħafna tratti. Xaġa oħra li Marija qaltilna li se tibqa' tfakkar f'mumenti sbieħ ta' bina kien il-fatt li kien devot ħafna tal-Qaddis San Giuseppe, tant li ma kienx jitlef festa waħda. Kellu tijuħ Alfred kien qiegħed u kien ħobb imur hemm. U l-ħbieb li kellu kienu mitlet hemm u klikja. Kien għall-album. U aħna konna imorru ħafna magħhom daw jorganizzaw xalati u hekk. Allura jisna tfajna nħobbu l-festa ta' San Filip ukoll, whatever, imma kien helper, kien hemmhekk, kien magħhom, kien ma' ta' San Giuseppe. Probabilment id-dulur ta' Marija u familta jibqa', iżda kif anke spjegatilna hi, żgur li daw kollha li kienu qribu se jibqgħu jiftakru l-memorji kollha sbieħ li ħallilhom Alex bħaż-żewġ żgħażagħ l-oħrajn.